Il-ħajja mhix logħba jekk sessuq tixrobx. Din hija t-tema magħżula għal kampanja promozzjonali annwali kontra s-sewqan taħt l-influenza tal-alkoħol tad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mard. Jirriżulta li 10% tal-inċidenti fatali ta' traffiku fl-2012 ġew attribwiti għal konsum tal-alkoħol. L-inċidenti ta' traffiku is-sena li għaddiet żdiedu fuq is-sena ta' qabel bi ftit iktar minn 1800 feruti u 22 każ minnhom fatali. Iktar milli jiskoraġġixxu n-nies milli jkun smaw xi grokk għal żmien il-festi, id-direttorat mat ta' entitajiet oħra qed jħajru l-pubbliku jużaw mezzi alternattivi ta' trasport flok il-karozza personali jew saħansitra jqattaw il-lejl f'xi lokanda fil-viċin wara xi xarba alkoħolika. Ix-xorb alkoħoliku mhux biss jaffettwa ir-riflessi u l-vista li jistgħu jkunu ta' perikli waqt is-sewqan, iżda wieħed jista' jxellef dufrejh mal-ġustizzja jekk inqabad jisuq taħdin l-influenza, penali ta' 1200 euro l-ewwel darba u tnaqqis sa massimu ta' 11 punt. Wieħed jista' jitħodlu l-liċenzja jekk jinsab li jkun saq b'mod perikolus jew joqtol lil xi ħadd taħt l-istess influenza. Tkellimna ma' Pier Vella mill-Kunsill Nazzjonali għas-Sigurtà fit-Toroq fuq il-kampanji edukattivi tal-Kunsill dwar ix-xorb u s-sewqan għal żmien il-festi. Il-kampanji li konna fuq il-medja soċjali kollha fejn aħna naddu diversi eżempji u diversi situazzjonijiet li ntaqgħu magħhom ta' kuljum biex dak li jkun tagħmlu awareness għal biċċa tax-xogħol. Għandna wkoll il-visits li qegħdin nagħmlu l-iskola u tajb li ngħidu li l-visits li qed nagħmlu l-iskola telajnihom nhar iktar seppjatura l fuq fejn apart tal-prevention qed inħajru wkoll l-istudenti li kif jiġu biex jaslu s-suġġetti tagħhom iħarsu lejn ir-rol ta' road safety għax għandna road safety naraw inċident, naraw traċedja. Imma fil-fatt hekk tara dak kollha li jistgħu jgħinu li jistgħu jispeċjalizzaw f'dan rigward hija xi ħaġa pożittiva wkoll. U għatem jgħidilna l-messaġġ rifless minn din il-kampanja promozzjonali. Jekk ħadd tixrob insija l-karozza. Mur u gost, tajjeb li nieħdu gost, aħna qatt ma qegħdin ngħidu nies biex ma jieħdux gost, naħseb li tkun ferħan speċjalment dal-perjodu għax ħaġa pożittiva ħafna biex il-karozza ħalli hemm, ħalli apparkjat għandna kull tipu mezz biex naslu d-dar. Fil-kampanja qed jieħdu sehem is-setqa, Transport Malta, id-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei, il-Pulizija u l-Protezzjoni Ċivili.